Ikun il-kbir isem il-mulej. Minissa u għal-dejjem. Mulej għattriwiden għal-klimi. Għatikas ta' tbejiet tiegħi. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nsemmilkom kemm ngħidu erba' kelmiet dwar il-qibel ta' raħal ġdid u dwar kif din il-Qanpiena spiċċat hawnhekk. Irridu nżommu f'moħħna li qabel il-komunikazzjoni kienet issir strettament bil-qibel u ma nimmaġinax li xi ħadd li llum iħalli l-mowbajl id-dar u ma jagħmilx ġurnata imgerfex. U l-istess kien jiġri qabel meta inti il-Qanpiena ma kienx taħdem jew il-Qanpiena kienet tinkiser, il-komunikat ma kienx isir. U għaldaqstant meta bdiet tinbena l-Knisja li hija knisja kbira, jekk mhux ser żbalja l-ikbar knisja ġo Malta u għawdex u għaldaqstant l-ispejjeż biex inti tibni knisja kbira ta' din il-portata kienu kbar. Però kien hemm il-bżonn li jikkomunikaw anke fl-1959 meta saru il-qnieben tal-Bażilika. Għaldaqstant sar set qnieben sabiħ ħafna tad-ditta John Taylor & Co tal-Ingilterra, però naturalment mal-kobor tal-Knisja dana ma kinux jaffordjaw jagħmlu l-ikbar set possibbli, da naturalment kien għandek knisja kbira. Ġeneralment trid tagħmel set qnieben tal-portata tiegħu. Allura ma' żmien qegħdin bil-mod inżidu it-taraġġ biex mużikalment u anke il-kapaċità volumetrika tal-kampnar tintela u dan għamilnieh dan l-aħħar snin sewwa billi żidna l-qnieben waħda minnhom hija għaċ-ċajn bistajna indoqqu l-Kristus Vinċit b'mod sura ta' nies, tajjeb, żidna it-tieni Qanpiena li saret minn Qanpiena oħra li kienet redundant, kienet l-Ingilterra u xkajnija second hand biex kemm jista' jkun inżommu l-ispejjeż baxxi u hawnhekk għandna Qanpiena li tfondiet fl-1970 għandha 54 sena din il-Qanpiena. Issa, x'inhi l-istorja wara din il-Qanpiena? Din hija kopja ta' Qanpiena tal-1540 xogħol il-fonditur 𝐓𝐻𝐿, meta ngħidu 𝐓𝐻𝐿 fil-kampanoloġija qegħdin nitkellmu mal-Caravaggio tal-qnieben sewwa, qed nitkellmu ma' fonditur medjevali, fonditur li għandu diversi qnieben prestiġjużi fil-katedrali Ewropej fosthom il-Marija Glorjosa ta' Erfurt fil-Ġermanja li tagħha għandna Qanpiena kopja fil-leħen li hija l-Qanpiena l-kbira li hemm fix-Xatt tal-Belt fil-monument tal-assedju tajjeb li jkommemora il-mejtin tal-gwerra. Madankollu ir-rabta mal-gwerra mhijiex il-Qanpiena biss ma' propju il-Qanpiena li għandna qudiemna. Minħabba li fl-1942 il-Nazisti bdew jikklirjaw il-kampnari kollha tal-Olanda u tal-Polonja mill-qnieben biex jiddewdu u jsiru armamenti. Fosthom
il-Qanpiena ta' 𝐓𝐻𝐿 li niżlet mill-Kampnar tajjeb biex tiddewweb, però naturalment għax din il-Qanpiena kellha ċertu età din salvat. Wara l-gwerra bdew jirripatrijaw jagħtu lura lill-kniepen li salvaw u fosthom din il-Qanpiena ta' 𝐓𝐻𝐿 salvat u kienet sejra lura fil-Kampnar tagħha. Meta ġara inċident, possibilment waqgħet, il-Qanpiena inqasmet u ma setax tintuża. Għaldaqstant ippruvaw jiweldjawha, però għal xejn minħabba li l-welding dak iż-żmien ma kienx dak il-welding li nafu llum fir-restaw ta' Rayden. Għaldaqstant saret il-Qanpiena li għandna qudiemna kopja eżatt fil-profil, fl-iskultura, fir-relief kollu ta' dik oriġinali. U l-kopja telat fil-Kampnar u l-oriġinali baqgħet isfel. Propju fl-2022 saret proposta biex il-Qanpiena oriġinali tiġi restawrata bil-welding kif suppost, ġiet restawrata u l-kumpanija Royal Icebounds li fondi din il-Qanpiena fl-1970 xtrat lura il-Qanpiena u hemmhekk il-Qanpiena kienet għall-beħ u kienet available biex tiġi hawnhekk magħna ġewwa ġdid. Il-dinja każ uniku fejn għandna Qanpiena ta' din il-portata storika u llum huwa proprju każ uniku ieħor minħabba li l-bieraħ ukoll berikna Qanpiena ġdida oħra fil-Konkatedral ta' St. Ġwan li safejna fien din hija l-ewwel darba li qed issir fl-istorja kampanoloġika tagħna li f'weekend kien hawn tberik ta' żewġ kniebel ġodda. Issa nħalli f'idej il-kappellan Mark Andrej nifraħlu għal 15-il sena anniversarju. Nitolbu. U għadna li permezz tal-qaddej u leġislatur tiegħek Mosè ordnajt li għandhom isiru trombi tal-fidda u jiddaqqu fil-ħin tas-sagrifiċċju. Sabiex bil-ħoss ċar tagħhom ifakru lill-poplu ħalli ħejruhom għal-qima tiegħek u jinġabru għaċ-ċelebrazzjoni tagħha. Għatina nitolbuk li din il-Qanpiena destinata għal-Knisja Qadisa tiegħek tkun inqazza mill-Ispiritu Santu permezz tal-qadijum li tagħna. Sabiex meta tindaq is-sejjaħ lill-fidili biex jinġabru f'darek u jiksbu l-blas ta' dejjem. Ħa jissaħħu l-fidu l-pjetà tal-poplu tiegħek. Kull meta jisimgħu id-daħlejju tagħha mal-ħoss tal-Qanpiena dedikata lill-Feddeju s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu ħa jitkeġġew l-ispiriti f'sina kollha, jitkeġġew ir-ratu s-sajjenti s-sirġu l-Malten u l-qawwa ta' Drijek Trezza is-setat tal-ħażen li jitredu mal-ħoss ta' din il-Qanpiena u jaħarbu quddiem id-dera tas-salib imqaddes imnaqqax fuqha. Dan li tolbuh permezz tal-mulej li rebaħ il-mewt fuq l-ewda tas-salib u li jista' jsaltan fil-glorja tagħna l-Missier flimkien mal-Missier u mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu. U Kristu l-ħakkim li jista' kollox kif darba kalmajt it-tempesta fuq il-baħar meta qomt fid-dajsa mill-irqaq tan-natura magħna tiegħek,
Hekk issa bil-ejja bil-għajnuna ħelwa tiegħek għat-tiġijiet tal-poplu tiegħek. U ferra fuq din il-qarbina tas-Salvatur, in-nida tal-Ispiritu Santu, ħajjaħraq l-għadu tat-tajjeb kull meta tindaq, jisma' l-poplu nisrani s-sejħa tal-fidi, jitwerwer l-imperu tax-xitan. Il-poplu tiegħek jissaħħa meta jiġi msejjaħ biex jiġġabar flimkien fil-mulej. U jalla l-Ispiritu Santu jkun magħhom kif kien jitaxxa jkun ma' David meta jdoq l-arma tiegħu. U kif darba r-rat fl-arja keċċaqata ta' edewa waqt li Samuel qatel il-ħaruf mhux miftuħ għala sagrifiċċju lis-Sultan Etern, hekk ukoll meta tindaq din il-Qanpiena jidwi fi sħab ħajjiġi leġjun tal-anġli ħares fuq il-ġema tal-Knisja tiegħek. L-ewwel frott tal-fidi u tħarishom għal dejjem fil-ġisem u fl-ispirtu. Dan li tolbuh permezz tiegħek Ġesu Kristu li tgħixu s-sar tal-Malla l-Missier flimkien mal-Ispiritu Santu għandna għal dejjem ta' dejjem. Amen.